Mistenni jitressa il-qorti l-eks superintendent tal-Korp tal-Pulizija suspettat li għadda informazzjoni sensittiva dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Żvelat dan il-gazzetta The Sunday Times of Malta li tirrapporta li minn interċettazzjonijiet u sorveljanza li saret mill-investigaturi waslet sabiex Raymond Aquilina kien is-suspettat ewlieni li kien qed jiżvela informazzjoni lil nies li huma barra mill-korp. Aquilina li kien imexxi l-unit ta' kontra l-ħasil tal-flus fit-taqsima tar-reati ekonomiċi tal-korp kien arrestat fl-aħħar sigħat u mistenni li jkun mixli bi proċeduri kriminali fil-jiem li ġejjin. Kien fis-sajf tal-2019 meta superintendent Aquilina derfos oħrajn dieħel fl-uffiċċju ta' Johan Cremona sieħeb fin-negozju ma' Jorgen Fenech li jinsab akkużat kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Cremona u suspettat li kien qed jgħaddi komunikazzjoni bejn Fenech, Melvin Teuma u Keith Schembri, ex-Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Mir-recordings ta' Melvin Teuma l-middleman li jingħata l-maħfra presidenzjali ħareġ li Teuma kien jaf minn qabel li l-pulizija se jwettqu rejt fuqu brabta ma' reati ta' ħasil ta' flus. Teuma mhux biss kien jaf liema proprjetajiet kienu fil-mira tar-rejd, iżda saħansitra kien jaf min se jkun l-uffiċjal tal-pulizija li se jinterrogah. U mifhum li dawn id-dettalji sensittivi ingħataw lil Teuma minn l-ex superintendent Raymond Aquilina. Minbarra l-akkużi serji li dik informazzjoni sensittiva lil terzi persuni, Raymond Aquilina jinsab ukoll fil-mira ta' investigazzjoni brabta ma' ħasil ta' flus. Dan hu t-tieni uffiċjal tal-korp li nstab li kellu qrubija ma' persuni li suppost kienu qed jinvestigaw. Fil-bidu tas-sena li għaddiet l-ex deputat kummissarju Silvio Valletta irriżenja mill-korp wara li nstab li kellu ħbiberija mill-qrib ma' Jorgen Fenech.